Suġġerixxu udjenza minn 18-il sena il fuq. Fejn sejja William? Għax il-Bobby u l-kappellan ġejjin mis-safar u ħanaddi għalihom l-airport. Allura li ma tgħidlix forsi kolli bżonn xi ħaġa. Ma ngħidlek għajmek fis-sitta nofsa filgħodu għal xejn. U hekk għandek bżonn xi ħaġa. Strattini ġi lista. Kollox wara sorma di. Ekk li xi ħaġa? Jien? Int. Dejlek. Għaz biex t-tkellim tiex għattajt għal-ħodu, Ara, okej. Jekk jogħġbok, mu għaddi u mill-li jibqadiet. L-ewwel ħaġa arek isib xi ħadd tal-plants u fika tixtri l-kaktus. Kollox iva ngħidlek imma dal-qattus ma rridx ta' tesaw ġew taf li allerġik jiena. Ejja. Kaktus, mhux qattus, madof li l-istijak vera diżastru. Mhux għax ilma inti tibrilla fih, imma whatever, ħallija. Warra tixtri l-kaktus, għaddi xi li qassata. Għal-kotta jew biżelli. Tat-tiġiġ. Tat-tiġiġ għal-kotta jew biżelli kollhom qassata. Jħassra tat-tiġiġ, l-irkotta jagħmel il-gas u l-biżelli. Biżelli, no, affarijiet żaru ħodor li tqażiżhom. Mela nalla jena jħablu baby. U ma bħan xielek dil-qassata tat-tiġiġ. Wieħed ir-rabat, ikollu minn kollox, minn għandak. Imma r-rabat, jekk jena rrit immur l-airport, u ta' tibatni r-rabat x'għandhom jaqsmu ma' xulxin. Out of the way, hey. U għajma, inti ħatħalli dawn ix-xuftejn. Bla qassata. Żgur mhux ħanħalli dawk ix-xuftejn bla qassata. Ejja, ngħidlek x'għan nagħmilhom dak ix-xuftejn. Will, għaġġel, għaġġel għax nkunu tard għal-qoddis ta' 11. Għalli fidejja xur kappellan, jena naf shortcut. Shortcut naħseb, u għax ma tamilx bħali, għobniex il-GPS, għax bie nkun naf fejem il-traffiku, allura nkun nissa inqassar, fimt? Dak ma nużax. Xieġifri ma tużax biex ġawda bħal dik, importanti tant. Ejja, ma nużax xax mara. U n-nisa jindaħlu li fħajti kollha. Almenu meta nsuqna belli rrid jinsu l-kappellan. Hawnhekk naqbel miegħu, għandu ftit tal-punta xi jiena nieħu meta jsemmu li jgħidu il-qassisin forsi xi darba jiżżewġu għax nemmen illi jtelfulek ftit id-devozzjoni, In-nisa? Itelfulek? In-nisa mhux itelfulek id-devozzjoni sur kappellan. In-nisa jiksrulek id-devozzjoni qed ngħidlek. Zom, ħasra, kieku għaddejt minn hemm 5 minuti editini. Kif għaddejt minn hawn? Għatlek jien ma nużax dak, għax dak mara u n-nisa jaħasra inkwiet. Jina taf xi daħħaqni l-GPS. Dik li meta jibda jitkellem sewwa tibda titkellem u darba l-oħra kellna driver ġdid. U kif wasalna ċ-ċimiterju dal-ostrinna GPS għallu "This is your final destination." Aħna 20 minuta titiri billi għaddejt minn hawn issa xaffari, ma tisbax minni għad. Iż-żibel, għawta z-żibel u d-dinna. Xaffariet daw, għara vera, ix-xitan jittanta, Ix-xitan, għanzi mux jittanta, ix-xitan jisuq jgħat. Jansuq mija wissa. Ajma, dil-kaktus minn fejġiet. Fl-axħar, jgħasa kiku tisma minni, badna triq tal-knisja fl-axħar. Si, parkjaw,
X'nipparkjaw sur kappillan il-mulej jaħfer imma l-gwardjan tar-raħalleta jiena ħanseb parking bil-kwiet biex ma neħilx stazzjoni għax il-ponti ġa qegħdin hemm. Ħanejdlek, qed iġġel nirrealizza kemm idumu biex jipparkjaw in-nies meta jiġu l-qudis għalhekk jidħlu tard. Jiena aktar ma jdejqu n-nies jitlu tard illum jien deħel tard ċaffarijiet daw. Allo fejdi, ħanajt talbaġ minni jisma' mulej. Jekk issibilna parking biex ikomplu l-qudis, jiena nieqaf nixrob, nieqaf noħroġ u nibda narġa' mmur qudis kull nhar ta' ħadd. Ara, itfa' fl-alqa taħt il-knisja. Taqbadu nitfhem? Batu itfa' hemm. Mela mulej milli għadna m'hemm xejn għax irranġel il-kappillan. Missa ġdejtna qabel hija, isma' sur kappillan. Dik l-alqa ma fiha xejn ħlif ħaxix ħażin għax ma taqbadx. U titfaħħa parking inti ġaffarijiet daw. Veru, ta' misni. Imma ċaħti għod l-ħsib, mux ekka. Fejdi sur kappillan, where there's a willy, there's a way. Mela fidejk, ara, importanti kondizjoni wahda. Min iġar u disti ċarġaħ xej, il-bqija ċarġa kem trid ħagġib tal-ispejjes. Ejja, għabatu tfaljaw. Fejdi sur kappillan, berikni. Kun imbirek, ibni, kun imbirek. Għandek foħħok Belzebu, Mux nejn il-komunità, fader. Ejja, fader Robert fittax inżilli, u l-lum għaddes inti ħabbur namel naqri ma xil-ħuq l-għandi fuċi għasa. Inżilli. Moħer il-kappillan. Ejja. Kara, sa nitfawek kara. Eżat, jidħol il-driver u jara blezza t-tirrati kem edin, xtaħseb jibin. Qed nara naqra l-prezzijiet jolow f'daqqajen. Issa jiena, taf xibdejt najt, għamilta 99 flok 100. Għax rajt fuq il-Google illi jek flok 100 ta' minn 99, in-nis jaraw hirħis. Ejja, ifhem jiena ma nifhimx fuq dawn l-affarijiet, imma l-Google għallek hekk naħseb veru. B'xi mod irridu laqtaw id-dejnu lill-Ernest raxanna ntuħu u fiex qegħdin miegħu. Baqalna naqra, baqalna. Imma ngħidlek li minn dal-park ninġabru tajjeb. Jek naħseb jiena. Għaddilaw hi! Hi, għal-knisja jinta. Ħana nasib lek x'posta. Nista' nipparkja hemm Mara. Leħi, emmek, għal-min ma jiflaħx jimxi, inti timxi, ju? Żgur li nimxin. Jien immur il-line dancing ma' Johnny tiegħi. Ma titħajjarx. No, thank you, iktar mitfuq fuq online dancing, nintafa fuq TikTok nara x'inittiena timbara, Anka jien qiegħda fuq it-TikTok ħanurik. Spiċċat id-dinja ta' Spiċċat, Alla jaffrela. U għandu x'jaffrela, Għandu. Imxi warajja, inti ħaddum? Le, naqra ħasla sagristija u nitlaq. Isma' jek t-dum tuħx t-dejja, taħx, jarrew ħarra r-rati. ħarira, għas il-bitcoin ma telapek. Ħammon nipparkja hemm. Lili, emmek mux tajjeb, emmek għal-coaches. Għal-coaches? Imma dak ipparkja. Ma dik tiegħi, te. U xorta dik karozza mhux coach. Le, imma coach. Coach, for two. Hey. Ejja, Pini, ilek xi nofsijat rajjejtni, ejja, xi mhux jgħid bissi kolli. Ejja. U issa ġej nħoxnin fader. Ejja. Ert. Lejra mi tajba l-ħadd. Sraqt. Tilt. U ġbit waħda minn dawk. Bis-serjetà tajli. U kdibt ukoll. Ukoll fej. Issa, ajma, mhux veru. Mhux veru? Mhux veru, dawk nubitijietek. Ivvintajthom lu ħajma. Għasli ġbidnaw, Ngħidilek. Le, ara ma jfettillekx. Isismani, mur u għajsli ma' qaddisa. Oh, fader, dejjem li ma qaddisa t-tieni, ma jistax dvarja naqra.
Nistaw, vera għandek raġuni l xnagħmlu anzi, mur oħroġ barra u dur dawra mal-knisja għal kull gidba li gdibt. Ħanajt islimaw qaddisa mela. Żgur li tajt islimaw qaddisa, ejja issa mur qaddes. Għandi mistoqsija. Jekk taħdem il-ħadd, dak nub fader. Le, inti jekk xogħolok jirrikjedi li tidħol il-ħadd mhux nubu. Mela l-lejla mhux ħatarani fader għax tħall xogħol. Fej se jkun xogħol. Mal-Willy fil-parking. Rikni fader. Will! X'għandna sabiħa? Għamel hawn. X'jinnamel ma tafniex lili. Nejn il-dak li jkunu, għabbatni l-kappillan biex noqodlu parking u jena volontarijajt, Mela l-ura nara wara l-qoddis nerġaw. Sejra l-qoddis, mela nitlob għalija ta' Naħseb nafsa nitlob. Ejja, mo, parkjaw kif tidħol ħalli ma temxi sabiħa. Ejja. Ejja. Kif tkun ħatibda l-qoddis tagħmel in-negozju, Ejja, x'ħan norqdu għaw. Ġejt int! Iva, unjen, ġejt nisma l-qoddis. Għan parkja hemm fej kont l-ewwel? Le, tla l-fuq, net. Il-fuq għalfejn. Tita qoddimi hawnhekk ipparkjat l-ewwel art. Dik x'għaddaħjar minni. Namillek lista għandajneja, ħuġbeha, bizleja, ideja molli jemmejja, ejja! Xaru. Ejja! Vera qaru kaza. Ejja! Fejnu kulħadd ta' fejnu kulħadd? Ma ħadd tal-qoddis illum kif jista' jkun? Imnaqa trafik għan barra mhux biex jipparkjaw. Trafik. Ma mhux bil-fors. Jekk il-Willy qed jistaqsi lil kulħadd l-istorja ta' ħajtu. Lil min irid insomma oħrajn jibqgħu deħlin. Imma jien ma nistax nibqa' nistenna ta' kor nibdew kor. Għas il-kor mu għaw, laqqas lappatini ma ġew illum. Għamur nara xinu jiġri, għax waħda minn tiegħu di żgur. Naf għalfej qegħdin hawnhekk. Promiss illi kelli ġibilkom pagament u ħanġibulkom, imma tina naqqa ċans. Qed nuħsib dal-parking hawnhekk u qed indawwa l-lira tajba. Tajjeb, Will il-Parker. Ma issa ngħidu l-Ernest il-Pipe. Isma' li jista' jkun. Ma tafx xi post fejn nistgħu nagħmlu xi erba' donuts u. Imma fejn? Għaw tajjeb kieku, għaw ġew. Mela, bdu ejjew, my parking is your parkings, Tajjeb, dat tara hawnhekk niġu bid-donuts. Tajjeb. Naragom dat. Mela, kull id-donuts. Kellimtni inti? Iġri narġa' naruhakom ħabba di tad-donuts. Għalax qed nafżak. Jekk titkellem minn wara dari, lilek nitwiki kara żgħir li nużak feles taħt mejda biex nafżak. Sorajter. U isma' x'qed tgħidlek. Zatni, fader. Jien ħasab minn ikun qed jagħmel xi ħaġa ħażin għalhekk. Mhux nagħmel ħażin, fader. Anzi, qed nagħmel it-tajjeb. Dak illi qal lill-kappillan li waħseb il-parking tal-parroċċa. Ija, mara xi kju għandek, Mara xi kju għandek, fittex daħħalhom ejja, ħanibda, għandi qoddis vojta. Mur ġewwa, għamel xogħol kulila ħalli nagħmel xogħli. Min imissu. Insibu issa paġna 5 ħalli nkantaw fl-imkien u l-kanzunetta li ħankantaw jisimha Drop it like it's hot, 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 drop it like it's hot. mhux din id-diska kanta ta' paġna 5. Ġej, tuni ċans, nara x'inhu jiġri issa. Baxxi naqra das-sound, baxxi das-sound. Torbjutni, x'intom tagħmlu Billi, father! Billi.
Billi, inti xed tarani, naħseb li għatiz. Ma laqt tiskarta. Daħin kol qoddis inti. Gaw, tibu stajt li relax ta' fader. Tlet qoddis tu titlaqlem. Ma xinu, bħan eżatt, dejjem on hold. Astan sniklu ma jkonna ġieli. Me. Echo Tango 43, come in. Echo Tango air break! Ikkelmek iktar tard! Kollu tsallaw. Imma ma rispondiħ ta' forsi jkun xaħat li nqalħalu xaħġa, oh. Jistenna. Echo Tango, qed toħduni, emerġenza l-assistenza. Echo Tango, emedi, emlik tal-gard. Affan kelmu. Imma rispondiħ ta' Messu għad attent! Echo Tango, triqtu George, numru 4, emlik tal-gard. Neħħi minn idek, suq! Dik id-dar tija! Ejja, ħatib emmes aktar, suq! U għajja kem nifakku malek wara jena. Għanajdek, u jgħet il-ċoftini, il-kwalki għal-flok għanifakjum ya wara, għanifakum jaten euro. Għamili pjaċir. Jek se taħsel il-karozzi, bl-istereo mitfi. All right, father, għalli fidi. L-ilma biex taħsel il-karozzi, minn fejn iġibu? Oh, l-bambin jiprovdi, father, where there's a willy, there's a way. Aj, maġ vieħ, mol kompli, għax tispiċċar għal-qoddis, dukladek ma għaspiċċajt tispiċċar għal-qoddis, minar il-father. Tajba għolli. In-nies illi telaw jisimaw il-Ġesu ma kellhomx il-mezzi tal-lum, kien hemm min imxija, kien hemm min daħal b'xi ħmara. Żgur ma kellhomx il-karozzi. Mela, ħammur nara x'reġgħet jiġri intom min-naħa tagħkom fir-każ kantaw tal-offerti. U jekk tara li spiċċatilkom tal-offerti jerġgħu kantaw xi ħaġa. Oh, kantaw, ta' ġej. Naqa kif qabu. Xinu ma jagħmlu dakka? Xinu dal-istorbju kollu taf li l-quddis jiena qiegħed. Sija u nofs fuq il-ħin normali, fit-tliet għandi tiġ, ħadd tkun ġejja l-arusa u ħankunu għadna fit-qarbin ħabba fik. Ejja fader, għaw tad-donuts, Tad-donuts, jekk għandu d-donuts, ċafal simma saqaf. Li għax dawk it-tidwiriet, fader, dawk it-tidwiriet jgħidulhom donuts, niprovhom fil-vanja, naħdaf kif jiġini roly-poly, fader. Ismani, waqqafhom issa, iqfu issa, ma rridx nisma' iktar ħsejjes ħankomplu. Issa nifqu kull ma fadal jiġu wara ta' ċuċċu train. Ġej tal-bikilla bil-ħmara, fader, Umbagħad ġej wieħed jimla ta' Elvis għandna nagħmlu park żgħir ġużwi l-Elvis u jtina tribute tal-ġenni ħajkunu atmosfera boss. Boss inti. Malli l-lest il-quddis. Tidajx, fader, tidajx! Jien ma nidajx, jien ħassis kif tidni nidaj. Ħadd boss il-barra mill-knisja int, ma rridx nisma' iktar ħsejjes sa man lesti. Promise. Willy, għaw ta' t-rabaxka fej se jarma? Ejja, fader, tiġa tellajt l-offerti 10 darbit. L-ewwel tellajt Alright. Ħuti ejja inres u it-tartana u ngħidu. Ma nistax tara l-quddis. Dak hu ħareġ feroċijek ta' fil-familja għax jiena minix hekk. L-estajel! Iva, id-dawar fader Robert illu. ċajta damet l-etsijan. Insomma, x'għand intik? 40 euro. 40 euro? Le, daqshekk niġu qudies hawnhekk. Xarru każ 40 euro lill-papa nikteb. Tuqgħod tiktiblu xejn sa ġej Malta wajdlu di persona ma tant 40 euro sejja aqla li ħej, igganċja. Ejja! Ustenna. Ha. Ejja, ġibla, ejja, aħroġ l-bar, ejja. Il-paċi miegħek. Miegħek ukoll. Għallin.
Kappellan, ara naqra hija tajniħ ir-ruħa hawnhekk, vera? Vera, ikolli ngħid illi hawn vera atmosfera sabiħa. Ejja, sur kappellan, taf x'għid jien issa. Għadd għaliex ma ntuħx daqsxejn tarmak hawnhekk, ja? Vera, issa nara x'namel u fil-każ nagħmel ġabra. Issa jena biex ma toqgħodx tinqala'. Ġibtlek naqa' quotation, nara, dil-quotation ta' wieħed Pollak u ħajoħdilna 4,000 euros. 4,000. Jinqasmu, ara, għandek 2,000 materjal u 2,000 ta' jdejh. Sawa. Jiena mhux biex ma nqabbaġ, żomma nara, mhux biex ma nqabbaġ barranin ta' imma għalli jista' jkun xibtlek oħra ta' Malti. Issa da 5,000 tal-affarijiet tiegħu sur kappellan. U kif inni maqsuma? Ara, għandek 2,000 materjal l-istess għax materjal li hu tajjeb u joħodlok 3,000 euros ta' jdejh. Tajjeb sur kappellan. Alright. Issa da tittoqgħodna attent, għax da kulħadd iwiedek id-dinja u mbagħad xogħol on site sur kappellan hekk ma stib xi ħadd tajjeb tispiċċa titfotta. Aħjar ikun hemm xi ħadd li jifhem għax lajjin u laqqas. Il-Bobby jifhem. Dak darba ta' abbattu jbiddel li plakka ta' vacuum cleaner u flok tiġbed għamela timbutta. Ej, fis-sajf daqs laqwa fan, Le, ma aħjar ikun hemm xi ħadd jifhem isma' minni. Allura, sibt fija jesur kappellan kif jien proattiv għall-knisja jien. Allura l-għamilt qatt nagħmellek wadda ta' 7,000 euro. Sami li ftit. Mela għandek 2,000 euro tal-materjal. Għandek 2,000 euro tal-Pollak, għandek dik l-1,000 euro zejda tal-Malti. Issa mbagħad għandek 2,000 euro għalija bħala site manager, u nħodlok sib kollox u ma jkollok inkwiet ta' xejn sur kappellan. 7,000. Naħsibha ftit ma kieku d-dinja kollha bħalek. Ħamur inkompli. Berikni. Għax għandi l-qrar għandi n-nies issa. Berikni sur kappellan. Kuni bjerek ibni. 35. Tajjeb mort 1,035 euro. Ħana fej ħana bjom, għaxir rmiet tisiru li daw l-1,035 euro. Si, inti rmiet. U daw għagġibom l-rmiet, mela tziju resti għal-miet ta' Isma' ħin. Għandek daw il-kontijiet biex teħlishom għax ma nkunx rid li dej pile up. Taħi, fidejk. Mxek, il-kontijiet malaj tiġi, ejla ma nafx kemm toqgħod miegħi u kieku ħarġet 1 cent għal konti mġiddem bamer. Di xi ħaġa William. Jien? Ma tarax, kontet nara l-kont kemmu, għanzu ma ġeni xaħri da xaħar, għalajk, verdit. Alright, William ħin. Rajt lampa, għal-meta jinqatanna d-dawli. U għed ħan ixtrija taħx naħseb għanna bżonna. 200 għandek? 200 euros, għal-lampa ta' meta jinqatanna d-dawli, serja taħja. Il-lampa 10 euro kollox, imma mbagħad għandi mask, għandi xari, għandi twiefer, kon besibni mornuħu lunch ma' Marilyn u Naomi. Wija, tini. Bis-serja ta' m'għandix 1 cent mġiddem fuq xejn m'għandi. Ma ġara xejn, sijuk dejjem ikolli wara. Tlaqa. Oh, ma nistax, fader. Oh, tlaqa bamer dik. Oh, jiena ġenninni. Tlaqa, sma' minni. Tajt. Oh, mela. U ta' minni ta' fajjena titlaqa moħtok ta' Titlaqa ix ta'? Emminti ma dex kem tajd li biex nitlaqa. U ma biex nċajta t-lekek. Imma bamer, fader ta' bamer ta' vera, Mela jiena bamer, imma jaxar darbitar minni laqqas rispett mit-Tzioreste manda. Tzioreste? Tzioreste għandi l-ermittija u id-dar. Mela Malta tista' tagħmel il-krimazzjoni. Le u kien ħaxok u li baqa' minnu tfajtu ġobot, tifhem? U jien naħbil flus hemmhekk temmen li xorta marret u ħadet minn għandu. Insomma, kif mor bdiet tal-parking?
Mort tajjeb, Għavolja li ma ħallejtniex nagħmel qudies, Ma insomma. Ma dik teknika. Teknika. Le, teknika, x'fin-nofs nika. Ej, għal ma dox kellimni hekk lili. Ma kieku ma tawwalx il-ħin. Kieku ma kienx ikolli ċans li nisluħ l-iktar rati minn fuqhom, inti fhem? Mhux hekk, jew mhux hekk. Insomma, ara se ngħidlek. Kemm jista' jkun lili tibqax iddaħħalni f'dal-boros kollu, rajt ikkomplikati, għax jiena qiegħed hemm biex ngħinek fuq id-dejn. Imma jekk tagħmilni minn daw, mbagħad ma nafs se nagħmlu. U ma tibqax tisluħ. Il-flus ma til-parruċċali, fimt? Jiżimak, sorry. U thank you. Thank you, Taxi. Tal-li jinti l-ikbar ħabib li ejja law kan erfak. Nieħu gost narakom ek oċċa. Għax ngħid illi l-messaġġ li batni biex inwassal il-mulej qiegħed jasal. Grazzi, Sur Kappellan. Dik ħsibta li għatlek. Iva, ħsibta ftit imma bħalissa m'għandniex minn fejn uħorġu 7,000. 7,000 għaxix. Tarmak tal-triq, tal-parking. 7,000. Mela ħanamlu triq għal-ġenna, 7,000 euro? Insomma lija biex. Le, ma dawn maqsumin, dawn maqsumin, jifiri hemm il-Pollak, hemm il-Malti. Konsorzju sħiħem, insomma, Sur Kappellan. Jekk tagħmel ħsieb, kellimni għaxin hemm għas-servizz tiegħek u tal-parruċċani tiegħek. Issa ħammur nara għal-pajp. Il-Ernest, ħammur zaħdi Ernest. Berik li fader. Koni berek ibni. Mow fader Robert. Mow. Dan it-tifel neħdu ħsieb għax da vera tifel sew. Kemm ħadlek il-Pollak? Il-Pollak ħa 4,000, jiġifieri 2,000 tal-materjal u 2,000 ta' jdeħ. Sewa? Allura għaliex mhux se tqabbad lilu, jekk teħles birħas. Imma stenna ma jmux jagħmilna xi waħda hu. Jagħmilna jfottina. Fader Robert, inti assista. Inti assist ma tistax tuża dal-kliem. Imma għal dik kont qed ngħid, għal dik dejt nipprova nasal. Ma inti qed tinkwitali għax Malti ġifieri. Għax aħjar il-Malti u mill-Banani x'taħseb? Ngħidlek ismani. Il-Malti li qabbat serraħ rasek għax hu ħajfottina mela l-barranin. Ma nafx jien. Qed inxomm il-korruzzjoni. Femni, inti b'dak li mnieħer, il-korruzzjoni, inxomm anka misqalija. Jiena ġejt biex ngħidlek li biħsiebni noħroġ l-elezzjoni. Tista' toħroġ iċ-ċitazzjoni, please. Lilek il-mobile number inti ħanini mhux iċ-ċitazzjoni tibżax bambin ibirkek mur u tista' ma tinkwita xejn la satana il-vot lilek ħantuh. Ħsattek ix, sibtni ġejja għalik, jinġu t-television jeda. Ismani, idħol issa fil-paġa ta' Danusan u faqqanna like jekk ma tiġ niġi b'delivery ta' sninek għand id-dentist.